L-istorja ta' Napoleon u Malta għandhom ejja ngħidu kapitlu interessanti. Fuq ix-xefaq ta' warajja fl-1798 Napoleon bl-akbar flotta li qatt ġiet ejja ngħidu maquda mill-Imperu Franċiż kien sejjer lejn l-Eġittu. Waqaf hawnhekk għal 3 ijiem biex rebaħ lil Malta mingħand il-Kavallieri ta' San Ġwan. Dakinhar bdiet l-istorja l-ġdida ta' Malta, Malta Repubblikana, li kienet ħaddu madwar sentej, iżda f'dawk is-sentej id-dmija, il-ġlied u ejja ngħidu l-istejjer umani li ħarġu f'dak il-perjodu ħajibqgħu magħna għal 20 ta' snin. Heritage Malta tqis dan il-perjodu bħala perjodu importanti u essenzjali biex jiġu diskuss fil-mużewijiet tagħna, diskuss anka meta nkunu qegħdin naraw x'artifatti rridu nnuru lill-poplu biex Malta jkollha identità ġdida, identità ta' nazzjon żgħir f'nofs il-Mediterran. Following the footsteps of Alexander the Great and Caesar, I'm destined for greatness. Heritage Malta għandha id-dmir li tipproteġi ftit mill-aqwa u l-isbaħ siti li għaw ġewwa pajjiżna. U grazzi għal dan, Heritage Malta għandha l-opportunità wkoll li toffri dawn is-siti lill-industrija tal-films. Siti li sintendi huma sinonimi ma' Malta, siti li huma perfetti biex jekk inti hemm film li huma ta' kwalità u ta' ċertu standard, kif jgħidu bl-Ingliż, dawn is-siti huma perfetti għalhekk. Għandek il-Sant'Angelo, għandek siti ġewwa l-Belt, għandek fortijiet bħal Fort Dellimara, għandek ukoll il-Mużew Marittimu fejn għandu bejt li jkollok panorama tal-port li hija unika fil-pajjiż. Heritage Malta għandha s-siti, Malta għandha it-temp u il-Malta Film Commission għandha l-inċentiv biex flimkien nagħtu prodott perfett ta' Malta fl-industrija tal-film. What is your name? Napoleon. As the course of my life just changed. Napoleon. Nala propju f'Mejju ta' 2021, ftit iktar minn sena qabel il-ġbit tal-film Napoleon beda u Malta, il-Malta Film Commission għamlet kuntatt mal-produzzjoni ta' Ridley Scott. Konna nafu mill-riċerka li nagħmlu li Napoleon reġa' qiegħed on the radar, aħna approachjajnihom b'mod u maniera kif nagħmlu s-soltu, ikkuntattjajnihom, they approved, resqu lejna huma wkoll u ġiet organizzata dik li tissejjaħ ir-Reki. Ġifieri sezzjoni ta' visits f'postijiet f'Malta u Għawdex sabiex il-film ikun jista' jinġibed Malta u naraw jekk aħnax kompetittivi jew attrajenti għal dan il-film sabiex jiġi Malta. I let the French victory too long. I'm destined for greatness. First to admit when I make a mistake. I simply never do. Dan il-film huwa importanti bħala Malta u għall-screen tourism ta' Malta għaliex il-screen tourism huwa fenomenu ġdid li qed idur madwar id-dinja kollu, speċjalment fir-reġjun tagħna fil-Mediterran. Aħna diġà noffru screen tourism għal films bħal famuż Game of Thrones, Assassin's Creed u ħafna oħrajn. Biss dan il-film Napoleon illum il-ġurnata nisperaw li jkollu suċċess internazzjonali, ikollu ammiraturi minn madwar id-dinja għaliex dan huwa possibbli. Jekk imbagħad dawn l-ammiraturi jkunu jistgħu jaraw fejn inħadmu dawn il-films u jkunu jistgħu jiġu jgawdu sbuħija tal-locations tagħna Maltin u jiġu Malta biex jaraw dawn il-locations. This vermin has held the world hostage with his egotism and his lack of simple good manners.